Waqt attività f'Ghawdex il-Prim Ministru Lawrence Gonzi iddeskriva lilu nnifsu bħala kaptan tajjeb. Kaptan tajjeb ma jitlaqx it-tmun tal-vapur. Din id-dikjarazzjoni tikkontrasta ħafna mal-fatt li matul dan is-sajf il-Prim Ministru tilef il-maġġoranza ta' siġġijiet fil-Parlament wara li Jeffrey Pulcin Orlando iddikjara lilu nnifsu bħala deputat indipendenti. Tikkontrasta wkoll mal-fatt li għal dawn l-aħħar ġimgħat id-deputat Franco De Bono kemm il-darba ddikjara li mhux ser jagħti aktar l-appoġġ tiegħu lill-Gvern. F'Ghawdex Lawrence Gonzi ftaħar li ġab bidla f'kollox, fost oħrajn fl-oqsma tal-ġustizzja u l-intern, oqsma li dwarhom issir kritika qawwija minn Franco De Bono u li Carmen Bonnici, il-Ministru li kien responsabbli, kien sfiduċjat mill-Parlament. Bidliet fil-qasam tal-ġustizzja u tad-demokrazija f'pajjiżna, bidliet fil-qasam istituzzjonali ta' pajjiżna, fil-qrati, fil-pulizija, fil-korpi ddixxiplinati. Minkejja l-għażla favur Power Station li taħdem bl-aktar żejt li jniġġes, Lawrence Gonzi ftaħar bil-bitla li ġab fl-ambjent. Bidliet kbar li għandhom x'jaqsmu fil-qasam ambjentali f'pajjiżna. U quddiem il-problema ta' nuqqas ta' sodod f'Mater Dei, Lawrence Gonzi reċa ftaħar bl-apparat f'dan l-isptar. Bl-aqwa equipment fl-aqwa sptar. L-istess kif għamel Mitzi li għal snin sħaħ mexxa l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista f'Ghawdex li ftaħar bl-Isptar Ġenerali ta' Ghawdex minkejja li filmati li xandar One News juru l-istat ta' telqa li jinsab fih dan l-isptar. X'għaddej fil-kurituri jgħidu li għandna sptar ma nafx ma ċitteħtit li toħuma ta' imma għajdu għam jidħlu ġewwa fis-servizzi. Waqt li l-Prim Ministru ma semma xejn dwar x'qed jagħmel il-Gvern tiegħu biex joħloq il-postijiet tax-xogħol f'Ghawdex, Mara preżenti għal laqgħa iddikjarat li l-unika diffikultà li kellha kienet li tagħżel li ma xogħol ser taċċetta f'Ghawdex u stqarret ukoll li bidlet 10 impjiegi. Jien għal dawn l-aħħar 20 sena dejjem ħdimt mal-privat ġewwa Ghawdex u biddilt 10 impjiegi. L-unika problema li kelli mhux biex insib ix-xogħol imma li ma xogħol ser nażel. Fl-interventi tiegħu Lawrence Gonzi kemm il-darba qal li daqt jasal il-mument tal-għażla u saħansitra iddikjara li Ghawdex huwa tal-Partit Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista huwa l-Partit ta' Ghawdex u Ghawdex huwa tal-Partit Nazzjonalista. F'Ghawdex il-Prim Ministru allega li l-mexxej Laburista irid jifriża l-minimum wage. Immedjata tweġiba tal-Partit Laburista li fistqarrija qal li Lawrence Gonzi qed jażel it-triq irresponsabbli li jikdeb dwar il-pożizzjoni responsabbli tal-Partit Laburista li ma tiżdiedx il-minimum wage lil miż-żieda statutorja għall-għoli tal-ħajja. Din il-pożizzjoni hija punt ta' kunsens mal-maġġoranza kbira tal-imsieħba soċjali. Il-Partit Laburista qal li l-paga minima llum tiżdied kull sena biż-żieda statutorja għall-għoli tal-ħajja xi ħaġa li mhux ser tinbidel.